L-Anti-Poverty Forum jemmen li l-budget għas-sena d-dieħla huwa budget soċjali li jindirizza l-bżonnijiet soċjali b'mod immedjat. Fi stqarrija l-Anti-Poverty Forum li jiġbor fih 17 laqda mhux governattiva tkellem dwar dak li laqtu fil-budget li tħabbar nhar it-tnejn li għadda mill-Gvern. Iċ-Chairperson tal-Anti-Poverty Forum Noel Sherry tkellem dwar kif dan il-budget qed jindirizza l-ħtiġijiet soċjali minkejja l-isfidi internazzjonali bla preċedent u semma b'mod partikolari l-għajnuna ta' 600 miljun euro sabiex il-prezzijiet tal-enerġija u ċ-ċereali jibqgħu stabbli. Bħala Anti-Poverty Forum Malta inħossu illi dan il-budget huwa budget li jindirizza il-bżonnijiet soċjali b'mod immedjati, konxji tal-fatt li minħabba sitwazzjonijiet li ġraw barra minn Malta. Kellna spike qawwi fl-inflazzjoni, il-prezzijiet għoljew, allura il-Gvern ħass illi kellu bżonn jindirizza dawn id-diskrepanzi. Iċ-Chairperson tal-Anti-Poverty Forum qal ukoll li l-budget għas-sena d-dieħla qed tgħin in-nies li qegħdin fil-faxxa t'isfel tas-soċjetà fosthom permezz tat-tieni mekkaniżmu tal-kumpens tal-għoli tal-ħajja u anke l-għajnuna ta' 10,000 euro lil first time buyers f'10 snin. Dan il-budget, apparti li qed jipprova jgħin persuni li qegħdin fil-faxxa ta' isfel tas-soċjetà, qed jipprova wkoll jgħin persuni biex pereżempju jkollhom dar tagħhom, eċċetera. Noel Sherry qal li l-Anti-Poverty Forum jemmen ukoll aktar f'inizjattiva biex ikun hawn aktar għarfien dwar kif wieħed jimmaniġġja flusu aħjar.